Giuseppe kien bniedem ta' skiet. Is-skiet għenu biex seta' jifhem il-vokazzjoni tiegħu, xrid Alla minnu. Giuseppe kien ukoll bniedem kreattiv, mastru daxxa, u din il-kreattività għenitu biex quddiem id-diffikultajiet joħroġ b'soluzzjoni. Alla nebħu bil-problemi, imma kien Giuseppe li ħaseb u wettaq l-azzjoni. Meta meddet minn Erodi, Giuseppe ma qatx jiddispra, minflok mingħajr telf ta' ħin ġabar kollox u flimkien ma' familtu ħarab, sab fejn joqgħod, ħadem, għajjex lil familtu refuġġjata fl-Eġittu. Fil-ħajja jiswa ħafna lina li nfittxu dak li Alla irid minna. U d-disċerniment ifisser li aħna narfu dak li Alla irid minna. Is-sejħa li waqt jagħmlilna il-kelma tiegħu li tiġi f'qalbna. Issa din tiġi f'ħin ta' talb li nagħmlu fejn niftħu qalbna l-Alla, id-disċerniment ukoll isir permezz ta' min jista' jgħinna fil-ħajja jagħtina parir tajjeb u anki ċirkustanzi li juruna dak li għandna nagħmlu. Mbagħad hemm id-disċerniment ifisser li narfu dak li Alla irid minna u aħna nwieġbu għal dan b'imħabba kbira. Bħalma għamel San Giuseppe fil-ħajja tiegħu illi għaraf dak li Alla irid minnu u mbagħad wieġeb għalih b'azzjoni u b'determinazzjoni. Disċerniment jgħinna ħalli l-azzjoni tagħna tkun tassew dak li jrid Alla u nimxu tassew fit-triq tiegħu. Aħna s-salib tagħna mhux tal-injam, imma ma' triq xurta nindunaw li ma' jdejna għandna ħafna skalt miġbura ma' triq. Ġesu b'determinazzjoni kbira jgħid hekk u meta tintrefa' l fuq niġbed lin-nies kollha lejja. Ġesu ma waqafx mal-mewt imma xandar il-qawmien. Int x'sir tagħmel?